La Vallet Multi-Manager Property Fund huwa Professional Investor Fund, jiġifieri dan il-fond huwa intenzjonat biss għal min huwa professjonist fil-qasam tal-investiment. Fil-fatt daw kollha l-investew flushom f'dan il-fond intalbu jiffirmaw dikjarazzjoni ta' Experienced Investor Declaration. Dan ifisser li kienu jikkwalifikaw biss għal dan l-investiment dawk li huma investituri ta' esperjenza, esperti u oħrajn li huma kapaċi jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom minħabba r-riski li dan il-fond jinvolvi. Fil-fatt dawk li investew flushom f'dan l-investiment iridu jikkonfermaw li huma jew ħadmu fis-settur finanzjarju għal mill-inqas sena inkella għandhom esperjenza professjonali f'dan it-tip ta' investiment. Iżda minflok f'dan l-investiment il-Bank of Valletta ġiel jinvestu flushom anzjani, ekstarzjonari u nies b'livell baxx l-edukazzjoni. Huwa stmat li mas 70% tal-investituri li tilfu flushom huma anzjani, 10 minnhom għandhom il-fuq minn 90 sena. Minkejja li dan l-investiment kien jgħod biss l-investituri ta' esperjenza mal-15 il-persuna li investew flushom f'dan il-kont huma illitterati. 90% ta' dawk li investew flushom m'għandhomx idea ta' investimenti. L-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji kkonkludiet wieħed mit-tliet rapporti ta' investigazzjoni illi għamlet iżda kopja tiegħu ma tridx taddih lill-azzjonisti. Dan minkejja li bħala regolatur l-MFSA li l-membri tagħha jappuntom il-Gvern suppost li tgħaddi kopja tar-rapport finali lill-investituri skont kif huwa espressament provdut fil-liġi illi waqfet lill-MFSA.